Zewċ ambulanzi se jkunu qed joffru servizz 24 sija kuljum għal kura tal-annimali. Is-servizz huwa b'xejn għall-annimali li jgħixu fitri. triq. Iż-żewċ ambulanzi huma attrezzati biex waħda tagħti kura lill-annimali żgħar u l-oħra l-annimali akbar. Fawdex is-servizz ta' ambulanza jinata mill-laqda SPCA. Dan il-proġett beda bi fl-ewwel ta' Ġunju li għadda u minn dakinhar kien hemm mit kasta annimali li gawdew minn dan is-servizz. Sabiex titħares saħħet l animali fpajż dan il-Ministeru għar u u affarijiet fl flimkien ma' laqda volontarja na' Wazark qed jipprovdu servizz ta' bulanza għall-annimali. Id-dettalji dwar dan il-proġett tħabru waqt konferenza tal-aħbarijiet mid-direttur ta' mid Dipartiment ta tal-Ħarsin tal-Annimali Mario Spiteri li spjega li s-servizzi l-annimali nata kura immedjata fl ambulanza stess. Il-Ministru għal-Rizorsi u Affarijiet Rurali Giorgio Pulicino ringrazzja l-membri tal-Aqdiet Volontarji tal-ħidma li wet u favur il-ħarsin tal-Animali. Għalli dan is servizz għandu l-għan li saħjar is saħħa tal-Animali u jikkumplimenta proġetti oħra fostom il-proġett ta' ċentru tal-kura tal-Animali ftaqali fejn issa beda d x xol ta' finishing. Għabar li dan il-proġett mistenni kun l-est il-sena diħla. Il-Ministru Pulicino ħabbar u il-Departiment tal ħarsin tal-Animali umani ħahil-ħidma ta' Department. Intant kull min ikun jixtiq il-servizz tal-Abulanza jista' jċempel lill depow tal-Pulizija fuq in-numru 212 4001.